Malta ta' 100 sena ilu. Kienet l-istess Malta ta' 100 sena qabel. Malta Fortizza. Malta dipendenti għal kollox fuq il-preżenza tal-bażi militari u navali tal-Imperu Ingliż. Kummissjoni Rjali li żaret lil pajjiżna fl-1911 kienet wissiet li jekk il-flotta Ingliża ma kienx se tibqa' bbażata f'Malta, sezzjonijiet sħaħ tal-popolazzjoni kienu se jispiċċaw faqar ħafna kbar milli diġà kienu fih. Kien żmien fejn il-pagi tal-klassi tal-ħaddiema kienu baxxi, il-qatt kien qawwi u ħafna kellhom diffikultajiet kbar biex jgħaddu minn ġurnata għall-oħra. Kien ukoll iż-żmien fejn l-emigrazzjoni tal-massa kienet diġà ġiet identifikata bħala soluzzjoni għall-inkwiet ekonomiku li pajjiżna kienet iħabbat wiċċu miegħu. F'Malta ta' 100 sena ilu l-ikbar u l-iktar industrija importanti kienet il-bidja. Ma' 16,000 persuna kienu jeqilgħu lejxin tagħhom direttament mix-xogħol fl-għelieqi. Kien iż-żmien fejn kull sena mijiet kienu għadhom jimirdu bid-den irqiq wara li kienu jixorbu ħalib mhux ippastorizzat, buħut minnhom saħansitra jispiċċaw imutu. 100 sena ilu, l-edukazzjoni tal-uliet assolutament ma kienx meqjusa bħala priorità minn ħafna familji. Iktar minn 3,000 student kienu jħallu l-iskola ta' 10 snin jew inqas. Dawn it-tfal kienu jittieħdu jaħdmu fl-għelieqi mal-familji tagħhom. 100 sena ilu, kien iż-żmien fejn ħareġ fil-beraħ iktar minn qatt qabel is-siewi ta' Malta l-Imperu Ingliż bħala fortizza u bażi militari u navali. Bil-qawwiet il-kbar tal-Ewropa ta' dak iż-żmien maqbuda fi gwerra qalila kontra xulxin, Malta għal darb'oħra sabet lilha nnifisha bħala protagonista. Għaliex hekk kien 100 sena ilu id-destin ta' Malta. Prosperità fi żmien l-inkwiet u l-għawġ, tħassib u inċertezzi fi żmien il-paċi. 100 sena ilu f'nofs l-għawġ u l-inkwiet tal-ewwel gwerra dinjija, Malta ħadet il-fama bħala l-infermiera tal-Mediterran u bir-raġun. Mal-140,000 soldat inġibu Malta biex jingħataw kura medika, riżultat tal-kampanji militari qliel li kienu għaddejjin fil-Mediterran. F'Malta kien hemm kważi 30 sptar, kważi 26,000 sodda. 100 sena ilu kienu ukoll iż-żmien li kompla jikkonferma, mhux għaliex kien hemm wisq bżonn, li l-Maltin ma kellhom ebda seta' fuq id-destin tagħhom. F'Malta Fortizza kienu l-Ingliżi u ħadd iktar li kienu jafu x'kien l-aħjar għal Maltin u l-Awċin. Iktar u iktar fi żmien ta' gwerra. Meta l-Ingliżi raw teddida f'mexxejja bħal Enrique Mizzi u Manuel Dimek li 100 sena ilu kien qed jitkellmu dwar dak li huma kienu jemmnu li kellu jkun l-aħjar destin għal Malta Għawdex, ħadu azzjoni biex irażnuhom. Lil tal-ewwel arrestawh, għaddew qorti marzjali u wara kien internat. Lil tat-tieni arrestawh u wara eżiljawh lejn l-Eġittu fejn tħalla jmut. Mhux biss ma kellhom ebda seta' fuq id-destin tagħhom, iżda 100 sena ilu l-Maltin kienu saħansitra kostretti li ta' kull sena kellhom iħallsu kontribuzzjoni finanzjarja lill-Ingliżi bħala għajnuna servizzi militari. Kienet din il-Malta li fiha fis-6 ta' Awwissu 1916 f'Irish Street f'Bormla, fil-familja ta' Wensu u ta' Konċetta Mintoff kien hemm wild ġdid, tarbija li semmiet Dominku.